Rodney Zammit il qed iħejja l-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa f'Udine l-Italja ħasem fil-35 edizzjoni tat-Trofeo Internazzjonali Judo Città di Tolmezzo. Zammit kien akkumpanjat minn Jeremy Sewell il bħalissa qed jirkupra minn operazzjoni, kif ukoll minn Giorgi Caldani, coach kwalifikat mill-Federazzjoni Internazzjonali tal-Judo u atleta Ġorġan ta' livell għoli li bħalissa qiegħed f'Malta bħala sparring partner u coach għal Zammit. Din il-kompetizzjoni serviet sabiex Clive Camilleri u Lara Castillo ikollhom ukoll debut internazzjonali barra pajjiżna fost il-5 u 6 atleti minn 8 pajjiżi. Rodney Zammit ikkontesta il-kategorija ta' 60 kilo illi kellha 6 judokas. Fl-ewwel logħba Zammit ittieħed b'sorpriża mill-Awstrijak Manuel Wiesler iżda mbagħad xorta rnexxielu jirbaħ il-medalja tal-bronz bi stil fuq Italjan Luciano Alessio. Giorgi Caldani ikkontesta l-kategorija ta' 73 kg illi kellha 9 partiċipanti. Caldani wera s-superjorità tiegħu u l-esperjenza meta rebaħ li 3 avversarji tiegħu f'inqas minn minuta u rebaħ ukoll il-medalja tad-deb. Iżda żugħ Clive Camilleri u Lara Castillo ikkontestaw l-espoir fil-kategoriji 60 kg fejn kien hemm 17 atleta u l-kadets ta' 57 kg fejn kien hemm 9 atleti rispettivament. Lara Castillo bdiet brebħa fuq Italjana Versalotto sabiex imbagħad fis-semifinali Castillo labet kontra is-Slovena Barad illi ħarġet rebbieħa. Il-logħba għal medalja tal-bronz ta' Castillo kienet kontra Slovena oħra, iżda għal darb'oħra innuqqas ta' esperjenza internazzjonali deret sabiex bekk Castillo sfat fil-5 pożizzjoni. Clive Camilleri, student tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport, rebaħ l-ewwel logħba tiegħu b'żewġ ważari u kontrolla l-avversarju għal bqija tal-logħba sakemm rebaħ. Innuqqas ta' esperjenza fl-Espoir iżda der fejn fir-repêchage illi kellha twassal għal bronz bi żbalji żgħar taw l-opportunità lill-avversarju illi iżda jibqa' fil-pool.